Nsejjaħ l-Onorevoli Zammit Lewis. Sabiex jirrapporta x-xogħol li sar fil-Kumitat dwar il-kontijiet tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika dwar it-trasferiment ta' xi proprjetà. Nirringrazzjak, Sur President, fil-kapaċità tiegħi ta' sostitut President tal-Kumitat tal-Kontijiet dwar l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika għadda b'mod unanimu riżoluzzjoni dwar trasferiment ta' proprjetà lil Hotels Consortium Sliema Strand Lido qiegħed fuq il-mejda tal-Kamra kopja tal-abbozz tal-ftehim bejn l-Awtorità tal-Artijiet, l-Awtorità Maltija tat-Trasport u l-infitew ta' kwistjoni. Kif ukoll immarkat bħala dokument B anness mal-istess abbozz għandek issib kopja tas-survey sheet. Sur President, fuq not oħra fil-kapaċità tiegħi ta' President tal-Kumitat Permanenti dwar l-Affarijiet Barranin u Ewropew, nirrapporta li fl-aqallum tal-istess kumitat fl-istess laqa datat 20 ta' Ġunju tal-grupp ta' ħidma wieħed fih dawn ġew konsidrati 14 il-proposti leġislattivi indikati hawn taħt għajfini ta' Protokoll 2 ta' Trattat dwar l-Unjoni Ewropea u ta' Trattat dwar il-funzjonament tal-Unjoni Ewropea u rriżulta li kienu konformi mal-prinċipju ta' sussidjarjetà. Hemm imniżżel fin-nota ir-referenza tal-atti leġislattivi in kwestjoni. Fir-rigward ta' żewġ proposti u ħanaqrom testwalment COM open brackets 2018 close brackets 325 u 327 nirrapporta li l-Kumitat ħa il-pożizzjoni hekk kif ġej. Fil-waqt li jaraf li l-azzjoni dwar is-sistema ta' riżorsi propji tal-Unjoni Ewropea tkun aktar effettiva jekk tittieħed fuq livell Ewropew, u allura mhux il-każ li l-Parlament jibgħat reasoned opinion jew bil-Malti opinjoni motivata għax m'hemmx ksur tal-prinċipju tas-sussidjarjetà, Malta flimkien ma' stati membri oħra ilhom jopponu il-Common Consolidated Corporate Tax Base u l-Common Corporate Tax Base u dan anke bil-Parlament Malti bat ġa opinjonijiet riservati, reasoned opinions fejn jfisser ir-riservi u oġġezzjonijiet tiegħu dwarhom u għall-istess raġunijiet il-Kumitat għandu riservi qawwija dwar il-proposta ta' CCCTB u CCTB jiġu inklużi bħala parti mis-sistema tal-own resources, risorsi propji tal-Unjoni Ewropea u fil-waqt li nnota li d-diskussjoni fuq livell Ewropew dwar dawn it-tnejn għadhom għaddejjin, ippropona li din il-materja tiġi diskussa mal-Ministru tal-Finanzi jew rappreżentanti jew anke fl-ambitu tal-Multi Annual Financial Framework għal perjodu 2021 u 2027. A modern budget for a union that protects, empowers and defends. Biex ikun meħtieġ il-Parlament jidħol f'political dialogue mal-Kummissjoni Ewropea f'dan ir-rigward. Finalment inqiegħed fuq il-mejda tal-Kamra 12 dokument maħruġa mill-Kummissjoni u minn istituzzjonijiet oħra tal-Unjoni Ewropea pipeline aki li tagħhom sar skrutinju u ġew moddija fl-istess laqgħat ta' 30 ta' Mejju. Għal-rekord hemm imniżżel ukoll l-atti leġislattivi bin-numri ta' referenza partikolari. Grazzi. Grazzi, skużani l-aħħar punt, ġiet trattat ukoll il-ftehim bejn l-Unjoni Ewropea u l-Istati Membri tagħha u l-Istat ta' New Zealand iffirmat 5 ta' Ottubru 2016 bis-sem tal-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Promozzjoni tal-Kummerċ Onorevoli Carmelo Abela u rappreżentanti tal-istess Ministeru nirrapporta li ġie reġistrat bil unanimu ma' ratifika mill-Gvern ta' dan il-ftehim li qiegħed ukoll kopja tiegħu fuq il-mejda tal-Kamra. Grazzi, Sur President.